jum tal-lutto nazzjonali, il-bnadar mezzasta u l-insim Malti bil-vistu jibki wieħed minn uliedu. Tingħata l-aħħar tislima lill-poeta u kittieb Malti l-professur Oliver Friggieri, persuna li minn qed għażagħżuha bil-pinna tiegħu kien diġà jsaħħar lil kull min jintilef jaqra kitbietu, kitbiet li jħallu lill-qarrejja jixtarru u jirriflettu. Friġġieri qatt tal-biċċa l-kbira ta' ħajtu jgħallem u jeduka bl-aħħar snin bħala lettur ta' eluf ta' studenti tal-Malti fl-Università ta' Malta. F'din il-ġurnata sewda l-korteo b'Friġġieri u akkumpanjat minn Martu Ajlin u bintu Sara telaq mill-isptar Mater Dei lejn id-daħla prinċipali tal-Università. Hawnhekk sab jilqgħu ħexieren ta' akkademiċi, professuri u hekk studenti. L-atmosfera ta' diqa u s-skit taqtew b'sikkina inkiser bil-melodija tal-kitarra u l-kanta waħda mill-poeżiji tiegħu hekk biss ikun poeta. Dak li qed taraw warajja bħalissija waxxieda ta' kemm il-professur Oliver Friggieri kien maħbub mill-eluf ta' studenti li kien jgħallem mill-letturi u akademiċi fl-Università ta' Malta li llum fil-jum tal-funeral tiegħu u ftit passi bogħod mill-istitut li kien jgħallem fih dawn qed jiddiskrivuh bħala ġigant tal-letteratura Maltija. Fl-Università tkellemna ma' waħda mill-ek studenti tiegħu li qasmet memorja ħelwa tal-mibki lettur. Li naħseb l-iktar ħaġa li nibqa' niftakar li wara kull lecture kien jgħidilna l-bib u dejjem miftuħ, l-uffiċċju tal-bib niftakru għamilna perjodu darba minnhom kol tlajna fl-uffiċċju jiena u sħabi qodna nitkellmu fuq teżi fuq il-karriera tagħna tal-futur. Fil-bidu ta' ħajtu l-professur Malti twielet wex il-Furjana imbagħad ma rjejx fi Fler Derif Birkirkara. Il-korteo Friġġieri għamel waqfa f'dawn il-postijiet fejn sab jilqgħu kemm l-irġirien f'Birkirkara u lill-Furjaniżju quddiem il-Knisja ta' San Publiju. Hawnhekk is-sindku tal-Furjana Davinja Sammutħili poġġiet bukket tal-fjuri fuq it-tebut. Fuq il-bib tar-residenza tiegħu hekk studenta waħlet warda b'dawn il-kliem. Din il-warda ġejja miegħek tfewwaħlek it-tebut. Ix-xitla tibqa' tħaddar bħal xogħolok mhux ħatmut. Mal-wasla tal-korteo fi Pjazza San Ġwan infetħu bibin is-sema filwaqt li l-qniepen tal-Konkatedral ta' San Ġwan daqgħu il-mota ta' mewt. Hawnhekk Friġġieri ngħata l-aħħar tislima b'quddies akkon ċelebrata mill-Arċisqof Charles Scicluna. Il-professur Friġġieri għadu kif daħal għall-aħħar darba fil-Konkatedral ta' San Ġwan sabiex jingħata l-aħħar tislima. Tislima xierqa għal persuna li tul ħajjita ħadmet kemm felħet għal il-sien pajjiżna, l-sien Malti. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof akkumpanjat minn bosta membri tal-kleru għal kif il-professur Friġġieri qatt ma weġġa' lil ħadd bil-pinna moderata tiegħu. Minnhom iddeskriva ruħu bħala bniedem li tgħallem ikun moderat għaliex tgħallem iħares lejn dak kollu li jinseġġ ir-ruħ u s-soċjetà Maltija u japprezza d-dawl u d-dellijiet. Imma ma nafux jiddemonizza lil xi ħadd. Jitkellem ċariva, iweġġa qatt. Għall-funeral organizzat mill-istat kien hemm preżenti wkoll l-awtoritajiet tal-pajjiż. Fostom il-Presidenta Malta George Vella u s-Sinjura tiegħu Miriam Vella u l-Prim-Ministru Roberta Bela u s-Sinjura tiegħu Lidja Bela. Id-difna tal-poeta Malti kienet waħda privata. Miegħu ma ndifnux kitbietu, hekk kif dawn apparti li se jibqgħu imnaqxa fl-istorja tal-ilsim Malti se jibqgħu jitgawdew u jintirtu minn ġenerazzjoni għall-oħra. Ġenerazzjonijiet li se jħarsu lejn Friġġieri bħala ġigant tal-letteratura Maltija. Il-ġigant umli u twajjeb.